Il-Gvern ħabbar l-estensjoni ta' kollaborazzjoni mal-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol MFA għall-inizjattiva Jumeter li tiffoka fuq il-promozzjoni tas-saħħa mentali fl-isport. Il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Ġo Etienne Bela u l-President tal-MFA Bjorn Vassallo qalu li din il-kollaborazzjoni se tkompli tissaħħaħ b'attivitajiet marbutin mal-futbol tan-nisa. Fil-fatt waqt il-logħba li jmiss tat-Tim Nazzjonali Malti tan-nisa kif ukoll fis-semifinali u l-finali tat-tazza lokali se jitwettqu inizjattivi biex jiżdied l-għarfien fuq l-importanza tas-saħħa mentali. Il-Ministru Abel esprima s-sodisfazzjon tiegħu li permezz tal-isport qed tkompli ssir enfasi fuq il-ħarsien u l-promozzjoni tas-saħħa mentali u din l-inizjattiva mhux biss se tħeġġeġ aktar individwi jattendu l-korsijiet tal-ewwel għajnuna tas-saħħa mentali iżda tagħmel mill-plejers nazzjonali ambaxxaturi fil-komunità. Dan il-ftehim bejn il-Ministeru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva u l-MFA, speċifikament it-tim tal-futbol nazzjonali tan-nisa, ħaj iservi biex inkomplu nkissru l-istigma li għaw fis-soċjetà tagħna kontra s-saħħa mentali. Aħna rridu li kulħadd iħossu komdu, jitkellem u jfittex għajnuna għal bżonnijiet tiegħu. Il-Ministru enfasizza wkoll l-importanza tal-linja 1579 li toffri għajnuna 24 sija kuljum lil persuni fi sfidi ta' saħħa mentali. Sostna li l-Gvern jibqa' impenjat li jkompli jaħdem ma' entitajiet oħrajn sportivi biex jippromovi kampanji li jġibu benefiċċji diretti għas-soċjetà Maltija u Awċija. Min-naħa tiegħu il-President tal-MFA rrimarka li l-isport għandu rwol importanti fil-ġlieda kontra l-ansjetà, l-istress u d-depressjoni fil-waqt li jsaħħaħ ukoll l-istima personali u żied jgħid li l-impenn tal-MFA u li tkompli twassal messaġġ ċaru pożittiv dwar is-saħħa mentali hekk kif kampanji bħal dawn huma essenzjali biex jilħqu kemm jista' jkun nies fil-pajjiż.